Il-proġett Blossom GST sal-iskejl primarji ta' raħal ġdid fil-Kulleġġ San George Preka, l-Iskola Primarja tal-Imsida u l-Iskola Primarja ta' Santa Venera fil-Kulleġġ Santa Teresa u wkoll l-Iskola Primarja San Ġwan fil-Kulleġġ Santa Clara. Għalhekk issa l-proġett Blossom u attiv fi 15 skola tal-Istat. Blossom jitmexxa mill-Malta Trust Foundation beda fl-2016 fl-Iskola Primarja ta' San Pawl il-Baħar u permezz tiegħu jingħataw servizzi ta' counseling u psikoterapija fl-iskejjel. Il-Chairperson tal-Malta Trust Foundation, il-President Emeritu Mary Louise Colero Preka, qalet li mill-2016 ingħataw għajnuna 670 tifel u tifla u wkoll ħaddiema fl-iskejjel. Qalet li Blossom kien l-ewwel modell ta' counseling full-time fl-iskejjel bi prattiċi li bihom il-counselors jilħqu l-familji. Qalet ukoll li Blossom kien katalist biex jipprovdi l-appoġġ lill-għalliema wkoll. Qegħdin naraw il-benefiċċji tal-intervent minn kmieni ma' tfal fuq is-saħħa mentali tagħhom, jiġifieri il-mental well-being tagħhom, naraw il-benefiċċji fis-sens li qed naqbdu il-każijiet, l-isfidi li jkollhom u ma mhux biss nisimgħuhom u jifqu hemm, imma wkoll nagħmlu xi ħaġa dwarhom. Pereżempju naħdmu wkoll mal-familji, naħdmu wkoll mal-istaff u naħdmu wkoll anke mal-SMT tal-iskola, imma naħdmu wkoll mal-aġenziji fuq kollox naħdmu mal-gruppi multidisciplinarji li hemm ġewwa il-kulleġġi. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Green qal li l-Ministeru jaħdem ma' entitajiet u organizzazzjonijiet mhux governattivi biex din it-tip ta' għajnuna tinfirex iktar. Blossom qiegħed juri bil-fatti li hemm benefiċċji enormi għat-tfal tagħna, speċjalment bl-interventi f'waqthom feta daqshekk bikrija ta' ġewwa il-primarja. Rid ngħid illi żidna 4 iskejjel f'dan il-proġett, proġett li ħares lejn l-iżvilupp sħiħ ta' tfal tagħna fuq kollox jara illi jkun hemm is-sapport neċessarju li jkunu ta' wens u ta' spalla għat-tfal tagħna f'dak li huwa l-iżvilupp sħiħ tagħhom. Il-Ministru Grima qal li wieħed mill-akbar benefiċċji li l-istudenti jkollhom servizzi ta' gwida u konsulenza fl-iskejjel minn konsulent imħarreġ u li l-istudenti jkunu mejjuna l-isfidi akademiċi u wkoll dawk soċjali.